Għat-tieni sena konseguttiva se jerġa' jittella l-proġett Storywork. Dan il-proġett jgħin l-artisti lokali jitħarġu dwar kif għandhom jiktbu storja ċ-ċinema. Il-fundatur ta' Storywork Jean-Pierre Magro spjega kif dan it-taħriġ isir permezz ta' kollaborazzjoni bejn l-Università ta' California. Storyworks huwa proġett fejn aħna nġibu l-Università ta' Southern California biex nibdew training speċifiku fuq kif tibni storja. Hija xi ħaġa li hija verament importanti għax aħna nemmnu li l-Maltin għandhom man jirrakkuntaw l-istorja tagħhom, it-tieni nett ukoll jisportaw il-prodott tagħhom. Hija xi ħaġa li llum il-ġurnata ma nagħmlux. One News tkellem ma' Maria Briguglio, waħda mill-parteċipanti ta' Storyworks. Hija esperjenza intensiva ħafna għaliex inti qiegħed hemmhekk bil-kitba tiegħek u qed tagħmel analiżi tagħha intensiva ma' numru ta' nies, inklużi esperti barranin illi jkunu raw mijiet ta' kitbiet fuq livell internazzjonali u jafu x'jaħdem u x'ma jaħdimx. Allura għall-ewwel darba inti qed tesponi x-xogħol tiegħek lejn swieq internazzjonali. F'konferenza tal-aħbarijiet il-ħamis filgħodu, iċ-Chairman ta' Valletta 18 Jason Micallef qal li Storyworks huwa frott ta' sinerġija u koordinazzjoni bejn entitajiet governattivi li qed jikkolaboraw għal an wieħed. Iċ-Chairman ta' Valletta 18 qal li Storyworks għalhekk huwa għodda oħra li permezz tagħha nistgħu nagħtu spinta lil dan il-qasam ta' kitba speċjalizzata. Jason Micallef qal li Fondazzjoni Valletta 18 temmen bisseħ f'sinerġija u kollaborazzjoni tant li b'mod regolari tlaqqa l-entitajiet kulturali tal-Gvern madwar mejda ta' diskussjoni. Storyworks ser ikun immexxi minn Martin Daniel u Mary Kate O'Flagan mill-Università ta' Southern California li għandhom esperjenza kbira fil-qasam tal-films fuq bażi internazzjonali u se jkunu qed jaħdmu mal-parteċipanti fuq żvilupp ta' proġetti.